Deputati tal-Partit Nazzjonalista ingħataw ordni biex ma jitkellmux ħafna meta mistoqsija l-Gvern Nazzjonalista u se jneħħi r-riforma fil-liġijiet tal-kannabis. Żvelat dan il-Malta Today fil-faċċata tal-ħarġa ta' nhar Terba hekk kif baqgħu ikunu konsistenti id-dettalji li ħorġu mid-Dar Ċentrali. Dan f'mument fejn il-pressjoni fuq il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech tinsab fl-ogħla livelli. Il-Partit Nazzjonalista għadu ma ddeċidix se jagħmel jekk jirbaħ il-Gvern. Filwaqt li mhux normali li meta tkun għaddiet riforma ta' dan it-tip titreġġa' lura l-Oppożizzjoni qed tikkunsidra kollox bid-deputati infurmati li d-deċiżjoni finali tittieħed iktar il quddiem. Għalhekk intqal lilhom biex ikunu kawti u jiddevjaw domandi fuq is-suġġett. Intant, il-Malta Today innutat kif din il-liġi komplet taqsam lil Partit Nazzjonalista u saħansitra l-kap tal-Oppożizzjoni għażel li ma jitkellimx fil-Parlament fuq riforma daqstant maġġuri u importanti. Meta mistoqsi dwar dan il-fatt minn One News, Grech ma weġibx. Il-wara nofsinhar tajjeb, Dr. Grech. Għaliex għażilt li ma tagħmilx diskors dwar liġi li għalija laqgħet il-grupp parlamentari 5 darbiet? Biex l-iskuża li ġab f'kummenti li tal sezzjonijiet oħra tal-medja kienet li rittijati ċans il ħaddieħor. Skuża li min jaf l-affarijiet parlamentari jiddeskrivija bħala vojta għax fil-Parlament jiżdied il-ħin għal dibattitu fuq liġi partikolari jekk ikun hemm ħtieġa ta' iktar kelliema għalhekk erġajna staqsejnieh. L-editorjali fit-tmiem il-ġimgħa qalu li jaffixta dwar il-kannabis għalhekk ma tkellimx fil-Parlament bżejt il-derġ ta' fiġa. Anqas xejn.